Il-budget 2026 se jkompli saħħaħ l-impenn tal-Gvern li qassam il-ġid ekonomiku nazzjonali b'mod ġust u għand kulħadd, partikolarment dawk li għal snin twal taw il-kontribut tagħhom lis-soċjetà. B'investiment rekord ta' 112 miljun fil-pensjonijiet u l-benefiċċji soċjali, il-Gvern qed ikompli jibni fuq il-politika soċjali tal-aħħar snin li tpoġġi lin-nies fiċ-ċentru tad-deċiżjonijiet ekonomiċi. Din 13-il sena konsekuttiva li l-pensjonijiet qed jiżdiedu b'żida minima ta' 80 euro fil-ġimgħa, meta mqabbla ma' 12-il sen ilu filwaqt li flimkien ma' miżuri oħrajn l-allokazzjoni tal-budget se twassal għal żieda totali sa' 112 euro fil-ġimgħa, kollha mingħajr piż ġdid ta' taxxa. Il-progress miksub fl-aħħar snin jidher ukoll fiċ-ċifri uffiċjali tant li l-pensjoni minima telet minn 115 euro fil-ġimgħa fl-2013 għal aktar minn 212 euro fl-2026, filwaqt li l-pensjoni massima issa laħqet kważi 327 euro fil-ġimgħa. Il-miżuri mħabbrin mhux biss qed itejbu dħul tal-pensjonanti iżda qed jindirizzaw ukoll inġustizzji storiċi. Żidiet fil-pensjonijiet tar-romol, titjib fil-pensjonijiet tas-servizz, aġġustamenti tal-pensjoni għal dawk imweldin qabel l-1962 kif ukoll tnaqqis fit-taxxa fuq il-pensjonijiet kollha qed iwasslu għal sistema aktar ġusta u sensittiva li tirrikonoxxi l-kontribut ta' kulħadd. Jirriżulta li b'kollox aktar minn 140,000 persuna u familji se jibbenefikaw direttament minn dawn il-miżuri. Il-Ministru għall-Politika Soċjali u Drittijiet tat-Tfal Michael Falzon tenna li dawn mhux wedi iżda riżultati konkreti ta' tmexxija ekonomika stabbli u sostenibbli. Waqt konferenza tal-aħbarijiet it-tnejn war nofsinhar Falzon irrefera wkoll għal statistika riċenti tal-NSO li turi li aktar minn kwart tan-nefqa totali tal-Gvern tmur fil-qasam soċjali. Skont il-Ministru, din hi prova konkreta ta' kemm il-politika soċjali tieqpa priorità ewlenija fil-ħidma tal-Gvern. L-inqas pensjoni tal-lum ijola mill-aktar pensjoni jolja li kien hemm 13-il sena ilu. Illum għandna inqas minn terz min-nies li jiddependu fuq l-assistenza soċjali u llum qegħdin nonfqu aktar fuq il-qasam soċjali. Qasam soċjali li jwassal mhux biss għajnuna n-nies imma jagħti dinjità lil dawk kollha li jiffurmaw parti mis-soċjetà tagħna. Fl-aħħar mill-aħħar, il-miżuri tal-budget 2026 jikkonfermaw mudell ta' governanza li jinvesti fin-nies u jpoġġi l-ġustizzja soċjali fil-qalba tal-progress ekonomiku. Dan hekk kif pajjiżna, differenti minn stati oħrajn, mhux biss qed jiġi reġistrat l-aqwa ġid, iżda l-progress qed jirrifletti ta' kuljum fil-ħajja taċ-ċittadini tagħna.